L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea dan l-aħħar ippubblika ċifri li juru li s-sena l-oħra f'sena waħda biss il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet bi 15,400. L-istess ċifri juru li din iż-żieda kienet kważi kollha kkawżata mill-immigrazzjoni għax iż-żieda naturali meta tnaqqas l-imwiet mit-twelid kienet biss ta' 700 persuna. Dawn iċ-ċifri komplu jsostnu l-argument tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li meħtieġa trasparenza min-naħa tal-Gvern dwar il-politika ekonomika ta' immigrazzjoni li qiegħed jinbarka fuqha. Juru wkoll li hawn ħtieġa ta' dibattitu loġiku u raġonevoli dwar l-immigrazzjoni li jkun ibbażat fuq in-numri u fuq il-fatti ħalli pajjiżna jevita kwistjonijiet emottivi b'akkużi żbaljati li ma jwasslu imkien. Il-mument tirrapporta minn ċifri l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kien ippubblika fi frar li għadda fejn kien ħareġ ċar li l-Gvern mill-2014 sal-2016 imbarka fuq politika ta' immigrazzjoni ta' madwar 10,000 immigrant net fis-sena. Issa ċifri tal-Eurostat tal-2017 juru din il-politika kompli tikkargat għal 15,000 immigrant net is-sena l-oħra. Linja konfermata aktar għax il-Prim Ministru diġa kien rapportat jgħid li fix-xahar ta' Ġunju waħdu il-Gvern ta' permess biex jaħdmu f'Malta 3,000 immigranti ieħor ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea. U minnu li l-immigrazzjoni qawwija tkabbar it-totali tal-ekonomija għax tkabbar il-popolazzjoni. L-aħħar ċifri dwar il-prodott domestiku gross juru li dan żdied b'4.4% fl-aħħar 12 xahar f'termini reali, imma minn din ir-rata ta' tkabbir trid tnaqqas iż-żieda fil-popolazzjoni ekonomikament attiva biex wieħed jieħu stampa vera ta' tkabbir li qed isir ras għal ras bħala medja għal kull ħaddiem. U minn dan jirriżulta dak li qed iħossu ħafna nies li ras għal ras it-tkabbir u ferm anqas minn kemm jgħid il-Gvern propju għax it-tkabbir ġej minn żieda fil-popolazzjoni u mhux minn żieda ras għal ras. Il-moment tkompli tirrapporta li ċifri tal-Eurostat pubblikati f'April juru li l-pagi f'Malta s-sena l-oħra bil-kemm żdiedu biex jikkumpensaw għall-oli tal-ħajja. U s-sena ta' qabel il-pagi lanqas bis-solew biex ilaħqu marrati tal-oli tal-ħajja. U magħruf u pruvat ekonomikament li żieda fil-forza tax-xogħol tagħmel pressjoni l-isfel fuq il-pagi u dan jidher li issa qed jiġri lil ħaddiema Maltin. Dan jirriżulta wkoll minn ċifri tal-Eurostat ukoll dwar il-konsum individwali attwali f'Malta meta mqabbel mal-medja fl-Unjoni Ewropea. Meta wieħed jieħu l-konsum ta' kull persuna fl-Unjoni Ewropea bħala medja ta' 100, f'Malta l-konsum individwali attwali baqa' tista' tgħid l-istess livell bejn l-2014 u l-2017. F'oqsma oħrajn iż-żieda fil-popolazzjoni qed titfa' pressjoni fuq numru ta' setturi, speċjalment f'pajjiż żgħar bħal Malta li diġà kien ibati mill-ogħla densità ta' popolazzjoni fl-Ewropa. In-nies qed iħossu sew il-pressjoni fuq l-ambjent, l-infrastruttura, fuq it-toroq, fuq it-traffiku, fuq it-trasport pubbliku, is-servizzi mediċi, l-edukazzjoni u fuq il-kirjiet fost oqsma oħrajn. Il-kirjiet fil-fatt tantolew li issa huma verament teddita soċjali qawwija għal Maltin li jiddependu fuq il-kiri għal saqaf fuq rashom. Il-mument tkompli li l-Partit Nazzjonalista jemmel il-kwistjoni tal-immigrazzjoni mhijiex kwistjoni ta' jekk imma ta' xtip u kemm. Immigrazzjoni fl-interess nazzjonali iġġib Malta barranin kapaċi li jalmu u jħarġu l-Maltin f'industriji ġodda u bekk jiżdiedu l-pagi tal-ħaddiema Maltin. Imma kif qed naraw immigrazzjoni bla pjan maħsuba biss biex tonfoħ it-totali ekonomiċi, jaf tkun qed tonfoħ bżieża li jekk jinfaqgħu ikun ifisser tbatija għal dawn il-bnedmin stess li jkunu ġabuhaw u għalina l-Maltin.